Il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar xed li l-ex Chief of Staff l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri ma kienx preżenti fl-laqgħat mal-ex Prim Ministru u l-investigaturi wara li ismu semma għall-ewwel darba f'recordings bejn il-middleman u l-allegat mandant Jorgen Fenech. Il-Kummissarju Cutajar xed dan fil-kawża li Fenech fetaħ kontra l-Ispettur Keith Arnaud biex jitneħħa mill-investigazzjoni wara li allega li kien qed jgħaddi informazzjoni lil Schembri. Il-Kummissarju spjega li l-laqat li kienu saru f'Kastilja kienu marbuta mat-talba tal-proklama ta' Vince Muscat, wieħed mill-eżekuturi fid-delitt ta' Caruana Galizia. Xed li sa dak l-istadju Keith Schembri ma kienx issemma fl-ebda interċettazzjoni li kellhom il-Pulizija. Għaliex Schembri issemma biss fir-recordings li nstabu fil-pussess ta' Melvin Tewma wara l-arrest tiegħu f'Novembru li għadda. Fix-xhieda tiegħu li aktar tard ġiet ikkonfermata minn Keith Arnaud, il-Kummissarju spjega li l-Pulizija għażlet li tibni każ ta' ħasil ta' flus kontra Tewma qabel ma proċediet bit-tfittxija u sussegwement bl-arrest. Dan fuq parir tal-Kummissarju li huwa wkoll parti mit-task force li fiha hemm ukoll uffiċjali tal-Europol. Cutajar spjega li l-Pulizija ma xtaqitx twettaq tfittxija fuq il-middleman malli kellhom suspetti fuqu minħabba l-biża' li l-każ seta' jisfaxxa fix-xejn minħabba nuqqas ta' evidenza. Is-Sur Cutajar spjega li hawnhekk mat-task force ġew inklużi l-Pulizija tar-Reati Ekonomiċi li bdew każ ta' ħasil tal-flus kontra l-middleman, każ li wassal għall-arrest tiegħu. L-Ispettur Arnaud sostna li fl-ebda ħin ma ttieħdu deċiżjonijiet minn individwu weħidhom. Qal ukoll li l-investigaturi ltaqgħu kemm il-darba mal-familja ta' Caruana Galizia li kienu sodisfatti bl-investigazzjonijiet li kienu qed isiru. L-avukati mid-ditti legali ta' Franco De Bono u Giannella De Marco li qed jidhru għall-allegat mandant ta' qtil ta' Caruana Galizia staqsew ukoll dwar leaks mill-investigazzjonijiet. L-Ispettur Keith Arnaud qal ukoll li isem Keith Schembri issemma biss wara li l-kabinet ċaħat li jagħti proklama lil Fenech. Arnaud spjega li f'Novembru li għadda kien informat li The Times kellhom l-informazzjoni kollha dwar il-każ. Qal iltaqa' magħhom u spjegalhom li jekk tiġi ppubblikata l-istorja, il-każ kollu kien se jiġi preġudikat. Ikkonferma li l-investigazzjoni dwar il-leaks għadhom għaddejjin u qed jitmexxew mill-iskwadra ta' kontra-reati ekonomiċi. Dwar il-mobile ta' Keith Schembri, l-Ispettur Arnaud sostna li l-Pulizija għadha qed tinvestiga u saret ħidma mal-inġiniera tal-Vodafone li pprovdew rapport lill-investigaturi. Mistoqsi għalfejn baqgħu ma involvewx lill-FBI sabiex jgħinu fl-interċettazzjoni, Arnaud fakkar li l-Europol tinsab preżenti u tenna li l-Pulizija qed taħdem qatih sabiex jinstab il-mobile. B'ġurament, Arnaud qal li hu dejjem tkellem ma' Jorgen Fenech fil-preżenza tal-avukati tiegħu u pulizija oħra. Qal ukoll li bil-kontra ta' kif allega Fenech fl-ebda ħin ma semmielu ismijiet ta' persuni oħra fosthom Keith Schembri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.